Budget pożittiv, budget li permess tiegħu dan il-gvern ser jara li fi żmien li ġej ikonna Malta aktar b'saħħitha, Malta aktar ġusta. Din kienet ir-reazzjoni ġenerali inkluż tal-imsieħba soċjali li kważi kollha kemm huma kellhom kummenti pożittivi għall budget ippreżentat mill-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna. Mhux l-istess iżda l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li oġbu jattakka traħħis tal-kontijiet tad-dawl u ilma weda li kienet imlaqma bħala l-gimmick tal-millenju. Weda li gvern immexxi minn Joseph Muscat qed iwettaq kif wieħed. Fi sqarrija l-Partit Laburista qal li kieku l-Partit Nazzjonalista kien fil-gvern illum ma kienx jitkellem fuq traħis tal-kontijiet, iżda kien jerġa' jżid il-kontijiet filwaqt li jerġa' jieħu żieda fis-salarju tiegħu. L-istess kap tal-Oppożizzjoni reġa' attakka l-iskema taċ-ċittadinanza li ma skema Simon Busuttil lest li jikser il-Kostituzzjoni u ċ-Charter ta' Drittijiet Umani biex jirtira anke kontra l-parir tal-Avukat Ġenerali u bost esperti legali oħra. Min-naħa l-oħra l-Partit Laburista qal li dan il-budget kien wieħed li jinċentiva l-bżulija u li jgħin biex isaħħaħ lil ħaddiema u lil dawk tal-klassi medja. Budget kompla l-Partit Laburista li fiħrajna bosta inizjattivi bħal żidiet fl-istipendji, it-traħħis tal-kontijiet, bosta miżuri msejsa biex jitkattar ix-xogħol u bosta miżuri innovattivi fl-edukazzjoni. Sa dan it-tant anke l-Forum Żgħażagħ Laburisti laqa b'sodisfazzjon il-budget ippreżentat fil-Parlament. Fi sqarrija jingħati li l-aktar miżura li sertajn il-bosta żgħażagħ hija l-implementazzjoni tal-garanzija żgħażagħ tissemma żieda fl-istipendji u logħtja ta' stipendju għal dawk li jkunu qed jirrepetu s-sena, miżura li permezz tagħha il-Gvern qed juri li jemmen fil-potenzjal taż-żgħażagħ studenti u jrid jassigura li dawn ma jaqtawx qalbhom u jingħataw l-opportunità għal ċans ieħor. Dan huwa budget għal min irid jaħdem u żgħażagħ biżla ser jiġu inċentivati. Temmet tgħid l-istqarrija tal-Forum Żgħażagħ Laburisti.